Jiem il-bot minn baġit ieħor imressaq minn Gvern immexxi minn Muscat, din se tkun l-ewwel darba minn mindu pajjiżna ssieħeb fl-Unjoni Ewropea u wara l-elezzjoni ġenerali li mhux se jitpoġġa fis-sistema ta' deficit eċċessiv. Fl-imsida l-Prim Ministru mexxej Laburista Muscat spjega kif dan se jkun mument storiku fejn l-Ewropa mhux se tiġbed il-widnejn tal-Gvern Malti għax il-baġit se jkun wieħed li l-ekonomija tiflaħ u mhux mibni b'konvenjenza politika. Tieħħa tkun l-ewwel darba wara elezzjoni ġenerali kemm ilna fl-Unjoni Ewropea li l-Ewropa ħarset lejna u tgħidilna mexxin tajjeb. Ma tkomx fuq xiex niġbdulkom l-attenzjoni b'mod partikolari. U allura huwa budget mhux ta' ċiklu elettorali ma ta' ċiklu ekonomiku. Quddiem in-nies miġbura li ħonqu s-sala ewlenija taċ-ċentru Laburista tal-Imsida, il-Prim Ministru spjega li d-diskussjoni fil-ħwienet fil-postijiet tax-xogħol u fost il-familji qabel il-baġit inbidlet. Fejn qabel kienet tispikka t-tensjoni u l-biża' minn baġit li jkompli jgħabbi l-piżijiet, issa l-poplu jistenna iżjed miżuri li jkomplu jħallu tkabbir fl-ekonomija u jagħmlu differenza fil-bwiet tan-nies. Aħna ċinturin fl-istess ħolqa ħallejnieh dejjem. La-sukkajna, la sawwatna lill-poplu. U dak li nista' nassigura, il-baġit ta' nhar it-tnejn li ġej, il-baġit ta' bħal għada ġimgħa, ħajkun tajjeb daqs il-baġit tas-sena l-oħra, il-baġit tas-sena ta' qabel, il-baġit tas-sena ta' qabel, il-baġit tas-sena ta' qabel. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-ħidma ma taqta' xejn li kellu l-Gvern anki din il-ġimgħa. Semma l-istrateġija tal-blockchain li pajjiżna huwa fost l-ewwel li adotta waħda u li issa se sservi ta' vetrina għal pajjiżi oħra. Tkellem ukoll dwar kif il-Gvern qed ikompli jerħi l-poter u jagħti dan lill-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż, il-Parlament, f'dak li għandu x'jaqsam mal-ħatrit ta' karik importanti f'awtoritajiet u ta' ambaxxaturi. Iżda l-Prim Ministru ddedika parti mid-diskors tiegħu għall-investiment infrastrutturali li tisir fil-Belt Kapitali. Spjega li lejliet li l-Belt Valletta tassumi t-titlu ta' Belt Kapitali Ewropea għall-Kultura, il-Gvern qed jagħti d-dehra li tixraq lil din il-belt mimlija storja. Ħankunu qegħdin naraw il-Pjazza ta' Tritoni ġdida f'Jamanta, illi permezz tagħha jkollna daħla illi verament jistħoq lill-Belt Valletta. Jien jiddispjaċini u nifhem in-nies li ibatu bħalissa ftit iktar biex jaslu l-belt bil-karozzi tal-linja, speċjalment l-anzjani, ma nemmen li kif jaraw il-proġett lest fi ftit tax-xhur ħajaraw kemm sar xogħol tajjeb u żmien importanti ħafna għal pajjiżna.